Mis-sena d-dieħla persuni b'diżabilità severa li assolutament ma jistgħux jaħdmu se jibdew jirċievu l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali. Fil-budget imressaq għall-2020 dawk b'diżabilità severa se jibdew jirċievu ftit aktar minn €160 fil-ġimgħa bħala parti mill-pensjoni tad-diżabilità. Dan ifisser li minn Jannar li ġej dawk b'diżabilità severa se jirċievu żieda ta' €11 fil-ġimgħa minn dak li qed jirċievu bħalissa. Fil-budget il-Gvern qal li din il-miżura tas-sobruħ soċjali se jibbenefikaw minnha 650 persuna. Il-Gvern se jgħin ukoll fix-xiri ta' apparat speċjali li jagħmlu użu minnu il-persuni b'diżabilità. Preżentament il-Gvern jagħti għotja biex tkopri parti sostanzjali tal-VAT li jkun tħallas fuq l-apparat in kwistjoni. Mis-sena d-dieħla din l-għotja se tiżdied b'400 biex bekk il-massimu tal-għotja se titla' għal €1000. Il-Gvern fetaħ idu wkoll sew mal-familji li jkunu għaddej minn sfidi f'ħajjithom minħabba l-mart. Fil-fatt dawk il-ġenituri li jkollhom uliedhom b'mart rari jew b'diżabilità severa u allura xi żmien jieqfu jaħdmu se jkollhom sa 8 snin kontribuzzjonijiet imħallsa. Dan ifisser li dawn il-ġenituri li jkunu waqfu jaħdmu minħabba sfidi li jkunu għaddej minnhom l-eżiż tagħhom meta jiġu biex jirtiraw xorta se jkollhom pensjoni xierqa għax il-Gvern se jagħmel tajjeb għal kontribuzzjonijiet. Il-benefiċċju tal-mart se jingħata wkoll mill-ewwel jum lil dawk li jkunu għaddejjin minn trattament tal-kanċer. Dan għal kontrarju ta' mart ieħor fejn il-ħlas tal-benefiċċju jibda jgħod mir-raba' ġurnata. Il-Gvern fetaħ widintu wkoll għal dawk il-persuni li jbatu minn mart u kondizzjonijiet li qabel ma kinux qed jintlaħqu. Mill-bidu tas-sena d-dieħla dawk bil-fibromalġja u l-ME ukoll se jibdew jirċievu l-benefiċċju tal-mart mhux kontributorju. Intant dawk neqsim is-smieħ u li ma jitkellmux se jibdew jingħataw l-għajnuna tad-diżabilità meta jagħlqu 16 sena. Dan apparti li l-Gvern qed jippjana li mis-sena d-dieħla jniedi helpline biex jagħti l-wens u l-għajnuna lil persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.